Test li qed taffaċċja l-Ewropa s-sena li ġejja huwa l-implementazzjoni tal-pjantazzjoni li dwaru ntlaħaq ftehim fil-Valletta Summit. Għal dan id-Deputat Prim Ministru Louis Grech li tkellem dwar l-isfida tal-immigrazzjoni waqt laqgħa oħra mis-sensiela Gvern li jisma'. Żied li jekk l-Ewropa tonqos milli timplementa dan il-pjantazzjoni allura se tonqsilha l-kredibilità. Mistoqsija l-aktar minn darba dwar l-użu tal-fond li twaqqaf fil-bidu ta' din il-ġimgħa bilan li tisaħħaħ is-sigurtà interna tal-pajjiż, id-Deputat Prim Ministru fisser kif dan il-programm huwa relevanti issa aktar minn qatt qabel. Natu għajnuna lill-pulizija kontra l-kriminalità qed nitkellmu hija rigward it-traffikar fuq id-drogi, fuq il-korruzzjoni. Ukoll terrorizmu li dik hija parti minnha. Mbagħad għandek il-parti l-oħra li hija dik interna, però għandek l-esterna wkoll fejn għandek il-frontier, is-sorveljanza, dawn huma kollha affarijiet li eventwalment meta taqgħadhom flimkien huma miżuri biex jindirizzaw kemm dak li hija kriminalità u kemm dik li hija sigurtà tal-pajjiż. Waqt l-istess laqgħa segretarju parlamentari għal fondi Ewropej Ian Borch tkellem dwar numru ta' skemi li kienu implementati tul dawn l-aħħar snin. Fost oħrajn irrefera għal skemi li rigwardjaw il-qasam edukattiv u l-iskema l-intrapriżi żaru medji li permezz tagħha l-SMEs setgħu jibbenefikaw minn fondi amministrati mill-Malta Enterprise u mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Edna li se jkun iktar ma' 35, illum qegħdin f'pożizzjoni li ngħidu li l-ammont ser ikun ta' 50 miljun euro. Il-prioritajiet illi ser ikollna hemmhekk anke sabiex mhux biss l-SMEs ikomplu jinvestu f'makkinarju u f'infrastruttura tagħhom sabiex tagħmelhom aktar kompetittivi, iżda anke f'dak li għandu x'jaqsam sistemi oħrajn bħal online platform. F'intervent li għamel il-wib tal-Gvern Godfrey Farrugia irrimarka l-ħidma parlamentari li saret sa mill-bidu ta' din il-leġislatura fejn fiktar minn 325 seduta għaddew mal-mitliġi. Saru wkoll aktar minn 120,000 mistoqsija parlamentari. F'dan il-kuntest id-Deputat Prim Ministru rimarka li jekk wieħed irid is-suċċess irid ikollu id-dixxilpina. U għal dan il-għan li fix-xhur li ġejjin mistennija jidħlu fis-seħħ liġijiet li għandhom lan li jsaħħu d-dixxilpina fost il-membri parlamentari, inkluż il-Ministri.